F'sentejn l-Università Amerikana tal-Ġordaniżi għamlet aktar minn 11 miljun euro telf. Dan ħareġ minn ċifri żvelati l-ħadd li għadda kif il-kumpanija ta' Sadin, kumpanija li hija sid l-AUM, irreġistrat aktar minn 5 miljun euro telf kemm fl-2018 kif ukoll tul is-sena 2019. L-Università li tħabbret pompożità li ma bħala mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat lura fl-2015 qalb diversi dubji u kontroversji bilan illi suppost qajjem il-kummerċ ekonomiku fil-Kottonera fetħet il-bibien tagħha l-istudenti f'Settembru ta' 3 snin ilu. Dan fil-waqt illi il-Gvern tal l-istess Sadin Education Investment Limited art fiż-żon Orfwitilajn b'Muscat dak iż-żmien jisħaq illi x-xogħlijiet f'din iż-żona jingħataw bidu la darba timtela l-Università f'Bormla. Madankollu il-mira ta' 710 studenti fl-ewwel sentejn fallit miżerjament wara illi l-American University of Malta irnexxilha tiġbed leha 143 biss, jew 20%. Dan kollu jfisser li l-flejjes ġenerati mill-miżati laħqu ftit aktar minn 450,000 euro fil-waqt li ġie rrapportat li l-kumpanija għandha dejn pendenti ta' aktar minn 34 miljun euro. Mitluba jagħtu l-kummenti tagħhom lil Malta Independent kelliema l-Università Ġordaniża saħqu illi minkejja t-telf illi qed jagħmlu anke minħabba s-sitwazzjoni tal-pandemija jinsabu kommessi li jinvestu fil-kampus tal-Kottonera madankollu in-numri jiġru bl-aktar mod ċar illi it-telf tal-fuq minn 11 miljun u l-miri illi ma tlaħqux seħħu qabel ma feċ dan il-virus. Net News staqsa lill-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana dwar jekk hux kuntenta bl-andament ta' din l-Università. Madankollu hija deret skomda biex twieġeb. Inti sodisfatta ma' bl-andament tal-AUM bħala Ministru? Dika kif għatlek hemm l-awtoritajiet u l-awtoritajiet imbagħad jaraw skont il-kriterji kun hemm il-valutazzjoni bagħad ikun hemm id-deċiżjonijiet skont il-qafas leġislattiv. Staqsejna wkoll il-Ministru dwar kif il-Gvern fiħsibu jgħin lil ġenituri, studenti u edukaturi tal-iskola privata ta' Laken illi fl-aħħar jiem sar magħruf illi f'Ġunju ser tkun qed tagħlaq il-bibien tagħha. Bil-Ministru Caruana ta' tifhem illi l-Gvern ma kellux idea tas-sitwazzjoni. Aħna sirna nafu bħalma sar jaf kulħadd, jiġifieri ma saritx deċiżjoni ma teħdietx konsultazzjoni jew diskussjoni mal-Gvern, però ovvjament sirna nafu bħal kulħadd. Tan fil-waqt li dwar din is-sitwazzjoni Caruana ġibdet it-tapit minn taħt saqajn il-predeċessur tagħha Owen Bonnici fejn insistiet illi kien hemm bżonn ta' aktar pjanar. Idealment id-diskussjonijiet saru qabel biex wieħed ikun jista' jippjana, però ġiet kif ġiet allura aħna min-naħa tagħna qed nippruvaw nagħmlu l-almu tagħna biex niffaċilitaw il-proċess biex ikollna soluzzjonijiet. Francesco Catania, għal Net News.